ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul l-2018 ġew Malta kważi 2,600,000 turist, jiġifieri żieda ta' aktar minn 13% meta mqabbel mal-2017. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll li matul Diċembru waslu Malta kważi 123,000 turist, żieda ta' 11% fuq l-istess xahar tas-sena ta' qabel. Il-maġġoranza kienu turisti għalkemm kien hemm aktar minn 10,000 ruħ li ġew Malta għall-kummerċ. Iċ-ċifri juru wkoll in-nefqa tat-turisti fl-aħħar xahar tas-sena f'Malta kienet ta' aktar minn 78 miljun euro, żieda ta' aktar minn 1% fuq l-istess xahar tas-sena l-oħra. It-turisti ħallew fl-ekonomija Maltija aktar minn 2 biljun euro, żieda ta' 8% meta mqabbel mal-2017. Ras għal ras it-turisti nefqu f'Malta aktar minn 800 euro u qattaw bejnietom f'Malta aktar minn 18 miljun u 500,000 lejl, jiġifieri żieda ta' 12.5%. Din l-istatistika kienet diskussa waqt seminar organizzat mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu. Il-Ministru Konrad Mizzi saħaq li dan it-tkabbir huwa primarjament frott it-tisħiħ ta' swieq eżistenti kif ukoll ftuħ ta' swieq ġodda. Huwa riżultat li jirrifletti żewġ affarijiet, jirrifletti li l-fatt li kabbarna l-core markets li huma tradizzjonalment importanti għal pajjiżna, imma jirrifletti wkoll il-fatt li bdejna niftħu swieq ġodda. Swieq ġodda bħall-Istati Uniti fejn għall-ewwel darba ġie wieħed mit-top 10 destinations ta' pajjiżna, għandna kważi 50,000 passiġġier li jiġi mill-Istati Uniti lejn pajjiżna. Kienna l-Awstralja, kienna Tokyo, kienna Iżrael. Dawn kienu kollha riżultati sbieħ ħafna. Il-Ministru Mizzi qal li matul din is-sena pajjiżna se jiftaħ konnessjonijiet ma' swieq oħra bħal Oslo fin-Norveġja, Amman fil-Ġordan u Doha fil-Qatar. Qal ukoll li għalkemm l-istatistika turi li qed tineleb l-istaġjonalità fix-xhur ta' bejn Marzu u Ġunju, il-Gvern qed jaħdem fuq ix-xhur ta' Jannar u Frar li għadhom meqjusa bħala sfida. Il-Ministru Mizzi qal ukoll li wasal iż-żmien li pajjiżna jattira turisti li jonfqu iżjed. Il-prodott ifisser infrastruttura, ifisser promenades aħjar, ifisser events, ifisser lukandi ta' iva sitt stilel, u ifisser retail qawwi, ifisser attivitajiet u ambjent li se jgawdu minnu kemm il-barranin kif koll il-Maltin li jgħixu f'pajjiżna. U jiena konvint li jekk nagħmlu dan se jirnexxinna nattiraw lejn pajjiżna turisti jonfoq iktar flus li jfisser pagi aħjar għal ħaddiema tagħna fis-settur tat-turiżmu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.